Kif fil-ġimgħat li ġejjin jiftaħ mill-ġdid il-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf, dan ikun ifisser li jibdew ukoll it-tejjiet tal-Baġit 2025 u bekk kif isir kull sena jibdew jiġu preżentati l-proposti għal dan il-Baġit. Fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill tal-MCSD immexxija mid-Deputat Chairperson Mark Musu ġew diskussi x'għandhom ikunu l-prijoritajiet għax-xhur li ġejjin. L-imsieħba soċjali enfasizzaw l-importanza tas-sostenibilità fiskali u saħħu dwar il-bżonn ta' aktar effiċjenza fis-settur pubbliku. Tkellmu wkoll dwar il-ħtieġa għal taxxa iktar ġusta u għal fl-ispiża tal-Gvern. Fost numru ta' suġġetti l-imsieħba soċjali semmew it-tisħiħ tal-konnettività bejn Malta u Għawdex, ir-riforma tal-public procurement, l-investiment fl-infrastruttura tal-kura tas-saħħa, il-governanza tajba fl-użu aktar effiċjenti u effettiv tal-fondi tal-Unjoni Ewropea, il-promozzjoni ta' turiżmu ta' kwalità u l-kriżi tat traffiku. Ġiet enfasizzata wkoll il-ħtieġa għal viżjoni ekonomika ċara, dawn fost proposti li għandhom lan li jiżguraw tkabbir ekonomiku bilanċjat, il-kompetittività u l-iżvilupp soċjali fil-waqt li tinżamm ir-responsabilità fiskali fil-budget. Waqt din il-laqgħa ta' konsultazzjoni ta' qabel il-budget, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega l-imsieħba soċjali li l-Gvern se jkun qed iressaq il-pjan fiskali tiegħu fuq terminu medju lill-Kummissjoni Ewropea sal-20 ta' Settembru. Dan fl-ambitu tal-fatt li bħalissa l-Gvern jinsab taħt il-morsa ta' Excessive Deficit Procedure.